Il-management ta' Microtech Medical Malta għandha l-intenzjoni li twaqqaf l-operat tagħha f'Malta bir-riżultat li numru kbir ta' ħaddiema se jiġu essenzjati. Aħbar nirċivew eżatt qabel ma tħallna fi żmien il-festi. It-tmexxija ta' din il-kumpanija li hija sussidjarja tal-multinazzjonali Amerikana Medline qalet li raġuni wara din id-deċiżjoni hi t-tibdil globali tan-netwerk tal-manifattura tagħha u d-deċiżjoni li l-produzzjoni tiġi konsolidata f'faċilitajiet akbar eżistenti fi bnadi oħra fl-Ewropa. Il-General Workers Union esprimiet ħassib għal kif din id-deċiżjoni tpoġġi f'riskju l-impjieg ta' 96 ħaddiem. Użdet tajt li dan l-iżvilupp huwa partikolarment inkwetanti fid-dawn ta' rapporti li jindikaw li Medline Industry se tħejji għal offerta pubblika inizjali maġġuri. Bħalissa, il-Union tinsab f'kuntatt dirett ma' diversi kumpaniji u l-għalin tal-manifattura f'Malta li jindikaw domanda immedjata għal ħiliet li għandhom il-ħaddiema ta' Microtech. Intant, aktar kmini din is-sena l-fabrika Carlo Gavazzi wkoll kienet ħabret li se tagħlaq b'aktar minn 130 ħaddiem spiċċaw imkaċċija.